around l-om. X'buża? Għal-moment, ħsibt li ġiet lura tuta tiegħi. Jien jisimni Tusa. X'int ħelwa? Dan iċ-ċoff għamiltu għal tuta tiegħi. Għat-Tusa bajnejn zoro u sewda tuta, imma qatt ma libsitu. Għodwa fost l-oħrajn qomtu ma sibtix. Ma nafx sar minna, qatt ma ġiet lura, qatt min se nerġa' nara, qatt. Kemm jixraqlek? Murġ kejkna, id-dinja qed tistennik. Grazzi xwejħa, Tusa qatt mi se tinsa l-qalb tad-deb tiegħek. Ċaw u mjaw.